Ma nipretendix li rrid nifhem il-misteru ta' ħajti. Fid-dawl ta' Alla naraw id-dawl, mhux fir-raġunamenti umani. U dan jinxteħed jitolbu mela se jidħol fid-dialogu mal-mulej u se jitkellem. Int qiegħda fid-dialogu ma' Ġesu, int qiegħed fid-dialogu ma' Ġesu, jew tgorru tirribella. Ma hemmx dak id-dialogu tal-qalb, id-dialogu tal-fidi, id-dialogu tal-imħabba, id-dialogu li joħroġ mill-intimità, id-dialogu li joħroġ mill-bniedem li jaf li mhux Alla, lura jitkellem dik ir-reverenza lejn Alla, dik l-imħabba s-sottomissjoni. Mulej. L-ewwel kelma li toħroġ minn fommu hija mulej. Dan il-Lebrus ma jgħidlux mallem, ma jgħidlux sidi, ma jgħidlux Ġesu, dan jgħidlu mulej, l-ola titlu nistgħu nagħtu l-Kristu, ġifieri inti s-sit tas-sema u l-art, inti s-Salvatur tiegħi, inti kollox għalija. Narawx differenza, mhux tal-li ma jmurx jipprotesta, mhux tal-li ma jidajx fuq Kristu dan, mhux tal-li ma joħodha kontrih għaliex għaddej minn dik is-sitwazzjoni, imma jinxteħed quddiemu u din l-sottomissjoni fiżika toħroġ anke fit-talba, dir-reverenza, mulej. Kemm kelma sabiħa, kemm kelma li aħna forsi ngħiduha mulej. Fuq fomna ma mhix f'qalbna. Ġesu mhux vera l-mulej ta' qalbi, l-mulej fuq fommi. L-qalbi titkun bħal dal-bniedem Lebrus, prostrat quddiem Alla, mulej. Jekk trid tista' tfejjaqni, ma jindaħalx lil Alla x'għandu x'jagħmel. Jekk trid, jaqatta fidi fiduċja kbira, nemmen li tista' u jekk trid fil-każ tiegħi tista' tagħmilha, tagħmel żewġ atti ta' fidi, tliet atti ta' fidi qed jagħmel. Wanna tgħidu mulej, tirrikonoxxi li dan hu verament is-Salvatur. It-tieni ħaġa qed jgħidu li tista' hija nemmen li għalik hija possibbli u nemmen li għalik hija possibbli wkoll anke fiċ-ċirkustanza tiegħi. Għax ħafna drabi aħna nista' jkun jista' jiġrina li aħna nemmnu li hu possibbli għal Ġesu li jagħmel xi ħaġa, però ma nemmnux li jista' jagħmilha fiċ-każ tiegħi. Jista' jagħmilha f'taħdejja, fil-ġara, fil-familja, imma mhux fija. Fija li tnagħmilha jien, fija nipprova nsib is-soluzzjoni jien. Raw xi bniedem u nerġa' ninsisti, dan kien bniedem li kien maqtuħ mis-soċjetà u maqtuħ mill-komunità ludija minħabba dnub tiegħu. Kif kienu jaraw huma, minħabba l-marda tiegħu għas-soċjetà madnub. Imma dil-fidi u totali falla, il-fqar jaslu li jkollhom eżisti anka dil-fidi, dil-sottomissjoni, dil-telqa, dil-fiduċa sa falla. Xi drabi anka fil-Knisja eżisti. Issib min jitla l rasu, nikbru, nissupervjaw, nasbu rridu mmexxu kollox aħna fil-Knisja bil-qawwa tagħna. Imma m'hemmx dir-referenza vera tal-abbandun, dil-telqa, dil-fiduċja għamja f'Ġesu, mulej. Jekk trid tista' tfejjaqni. U minn xiex titejdilu l-Ġesu jekk trid tista' tfejjaqni. Ejdilu għad-dnub tiegħek, kemm tant drabi tipprova tinqala int mid-dnub tiegħek u ma jrnexxilekx u tmur tgħid is-saċerdot inqer ħaġa wara l-oħra fader, jien ma nqerx għax dejjem inqer l-istess ħaġa. M'inhiex kapaċi. Mulej jekk trid tista' tfejjaqni, mhux jien x'int kapaċi. Ġesu x'inhu kapaċi. Irridu nibdlu l-mentalità tagħna eżistih. Mhux aħna x'aħna kapaċi, ma hu x'inhu kapaċi jagħmel fija. Allura minna mulej tista' tfejjaqni mill-pornografija. Tista' tfejjaqni minn dan l-adulterju. Tista' tfejjaqni minn din relazzjoni li għandi barra miżwieġ. Mulej tista' tfejjaqni minn dil-pika li dħalt ma' żewġi ma' marti. Mulej tista' tfejjaqni minn dil-pika li dħalt fija ma' wliedi. Mulej tista' tfejjaqni minn dil-firda li t-testament ġab bejnu bejħija, bejnu bejn oħti fil-familja tagħna. Mulej tista' tfejjaqni mill-weġa kkawżata minn xi saċerdot fil-ħajja tiegħi, mhux nibqa' nipprotesta kontra Alla u kontra l-Knisja. Mulej tista' tfejjaqni minn dik il-weġa ta' inġustizzja li sofrejt fuq ix-xogħol, mhux nibqa' nokrob u nagħmel ħajti miżerja. Mulej tista' tfejjaqni minn dik il-kelma tal-passat, mhux nibqa' maqful fiha snif qabar. Mulej tista' tfejjaqni minn dak il-klimibes li rċevejt fi żwieġ, mhux insir nobot il-marti u l-żewġi u nombra u nisħet issija l-mument li żewweġt. Mulej tista' tfejjaqni. Tista' tgħinni naħfer li l-nifsi għal meta żbaljajt, għal meta kont jien li kkawżaj danni f'ħadd ieħor. Fejjaqni anke minn dil-weġa li ma naċċettax li l-nifsi. Mulej tista' tfejjaqni, fejjaqni minn kull abbuż li jinstajt għaddej minnu biex ma neħelx fih. Tista' emmen, qed nistennek li temmen għax Alla mhux magician. Kristu ma jagħmilx tricks u magics.
Il-mulej wieġeb għal-fidi tiegħek. Kif se jwieġeb għal dan il-lebrus? Ġesu mettidu fuqu messu għallu. L-ewwel ħaġa li jagħmel Ġesu quddiem it-talba ta' dan l-lebrus, Ġesu jmettidu fuqu jmessu. Ġesu jidħol f'kuntatt miegħu. Kuntatt fiżiku u kuntatt verbali. Ġesu jmessu u jkellmu. ċejja l-persuna totali ta' Ġesu, ġismu u l-kelma tiegħu, illi qed tidħol f'relazzjoni sħiħa ma' dan il-lebrus. Kif anka Ġesu eżistej, hija l-persuna totali tiegħu sħiħa fil-Knisja, illi jersaq lejna biex imiss il-ħajja tagħna fl-Ewkaristija b'ġismu b'demmu, fil-kelma tiegħu il-mulej kellimna imissu u jkellmu. Il-kelma ta' Alla Ġesu jitkellem u l-Ewkaristija Ġesu imissna. Il-Qudiesa allura eżistijej fej l-ewwel parti tagħha aħna nisimgħu il-kelma u t-tieni parti aħna nirċievu l-Ġesu. M'għandux ikonna din l-esperjenza li għamel dan l-lebrus, Ġesu mettidu fuq u messu għallu. Ġesu jmissek fit-qarbin u jgħidlek ikellmek meta jkellmek fil-Vanġelu, meta jkellmek fil-Priedka permezz tas-saċerdot. Qed inħallu l-Qudies tkun din l-esperjenza fejn aħna nixteħtu verament f'riġlejn Ġesu kull Qudiesa hija healing mass. Hija Qudiesa ta' fejqan, m'hemmx fejn kien hemm Qudiesa apposta li ngħidu li Qudiesa ta' fejqan. Kull Qudiesa hija preżenza ta' Ġesu li jmissek u li jkellmek u li bekk ifejqek. Hija d-dispożizzjoni tiegħek li inti tmur biha. Dik li tagħmel id-differenza x'inhu lejhu dejjem l-istess, aħna maħniex dejjem l-istess. Qed ikunna din il-fidi imma fil-preżenza Ewkaristika ta' Ġesu li hemmhekk hemm Ġesu sħiħ li aħna nistgħu nirċevuh li allura jista' jmiss il-ħajja tagħna. Hemm Ġesu sħiħ maħbubin tiegħi. U l-kelma tiegħu x'importanza qed nagħtuha jew ma nkunux attenti. Dik il-kelma, dan raġel kien attent għall-kelma li qallu Ġesu. Għax dil-kelma kienet se tfejqu flimkien ma' Kristu li ħajmissu. Ġesu jgħidlu iva, rrid, kun infejjaq. F'dan iċ-ċirkustanza eżistijej ta' dan ir-raġel, Ġesu qallu iva, rrid, kun infejjaq. Il-mulej dejjem irid ifejjaqna, però mhux dejjem ifejjaqna billi jneħħi tbatija. Ġieli jfejjaqna billi jagħti sens ġdid ta' tbatija fil-ħajja tagħna, mhux is-suġġett tagħna llum, imma din nixtaqt ngħidha. Il-mulej li kiva rrid, kun infejjaq, kun infejjaq. Issa ma jgħidilek. Toqgħodx tistenna li ħassir xi ħaġa ta' mana illi ħadd ieħor irid ma nafx jagħmel biex inti tfiq mill-weġġ tiegħek. Kun infejjaq. Ħalli l-kelma tiegħu tfejqek. Emmena x'ħafna drabi intu li timblokka l-fejqan tiegħek meta int tistenna li tfiq mill-weġġ tiegħek jekk ħadd ieħor jiġi jgħidlek aħfir li żbaljajt miegħek. Le, huwa Kristu li jrid jagħtik dak il-fejqan, jekk dak jiġi jgħidilek hija bonus. Imma lix tipparalizza lilek innifsek tistenna l-ħadd ieħor jgħidlek hekk u inti teħel. Għaliex? Għaliex? Meta hemm Ġesu jgħidlek dil-kelma rrid, għaliex trid tisma' kelma minn għand bniedem u tirrifjuta li tisma' l-kelma ta' Alla? Għaliex teħel fl-uġieħ tiegħek ikkawżat mill-bnedmin u tieqaf lil Alla milli jmiss il-ħajja tiegħek, ma tħallihx immittidu fuqek. Jew għax taħrablu jew għax tkun qudiemu tżommu l-Ġesu. Kif iżommu? Billi tibqa' tewden fuq l-azzjoni li ġratlek, tibqa' tewden fuq in-nies l-oħrajn, tibqa' tippretendi minn għand ħadd ieħor u dak li Alla li tagħtik ma tħallihx jagħtihulek. Rasibsa. Rasibsa. Imma jgħidilek imissek u jgħidlek irrid. Irċievi l-kelma tiegħu. Ħalli kelmtu tkun it-tama tiegħek, mhux il-bnedmin. Misħut il-bniedem li jpoġġi t-tama tiegħu fil-bnedmin. Tgħidilna l-kelma ta' Alla. U minnu fih il-lebra marritlu.